Se jiġi rrestawrat u kkonservat il-kumpless magħruf bħala ta' Kalumja fl-inħawi magħrufin bħala l-Kunċizzjoni u li jagħmel parti mill-Victoria Lines mibnija fi żmien il-ħakma Ingliża. Din l-istruttura apparti li kienet waħda ta' sorveljanza fl-aktar post strateġiku ta' pajjiżna kienet ukoll tiġġenera l-elettriku ta' dawn in-naħat. Kważi fil-ċeklu 19 eżatti fil-bidu tiegħu naraw dokumentazzjoni fejn jibdew jitkellmu fuq light engine. Jiġifieri installaw makkinarju biex jiġġenera l-elettriku li bih kien jista' jagħtu dawl fuq dawk l-inħawi li huma kienu jibżgħu li jista' jiġi għadu. Il-proġett ser isir kollu kemm hu mill-Università ta' Malta u ser ikun iffinanzjat mill-HSBC Malta Foundation bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Imġar. Intant ix-xogħlijiet ta' konservazzjoni u restawr ser isiru mill-istudenti universitarji fil-Fakultà tal-Ambjent Mibni u l-Istitut għas-Sistemi Ambjentali fih dan l-istess università. Riferina li nixtieq l-istudenti jiġu involuti kemm fil-proċess ta' restawr li jaraw ir-restawr, però anki li jagħmlu parti minnu huma għax hemm areas fej dik il-prattika bl-idejn se tkun utli ħafna u dik li nisperaw nibdew minn Ottubru li ġej. Apparti li ser isir restawr estensiv fuq l-istruttura mingħajr l-ebda impatt ambjentali, f'dan il-proġett qed jiġi kkunsidrat ukoll li jiġi konservat l-aspett rurali tal-madwar. Fost l-ewwel inizjattivi kienu li jerġgħu jibdew jitħawlu xi siġar li jikkumplementaw l-ambjent tal-madwar. Iżda meta jitlesta l-proġett ta' restawr, din l-istruttura kif se tiġi utilizzata? Ħanibbażawha fuq 3 pilastri tax-xogħol tagħna, dak li huwa tagħlim, dak li huwa riċerka u dak li huwa outreach. U allura ma rridux neskludu l-pubbliku minn hawnhekk, assolutament u n-nies li jużaw il-lokal, il-bdiewa l-ewwel ħaġa. U importanti ħafna li daw jiġu inkorporati kollha f'dal pjan ta' maniġjar tal-lokalità. Intant il-ħadd filgħodu żaru dan il-kumpless il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo.